Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Le Natarelle, Valjo, All-Italja, Embog, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Kif aħna ħbieb? Jiena hawnhekk qed nipprepara għar-riċetta tal-lum. Illum għandna żewġ riċetti tajbin għall-brunch. Il-brunch is-sibt jew il-ħadd saret moda ħafna u jien vera nħobb ir-riċetti tal-brunch. Illum għandna dawn ir-riċetti. Għandna il-ħobs Malti mixwi maqtuħ xon. Għandna il-sauteed mushrooms u ħanamlu wkoll il-whipped ricotta. Ricotta mhux ħelwa imma savory, bl-olive oil, il-bżar u l-milk u fuqha ħanamlu bajda mollija imma radba fin-nofs u naqsmuha. Mbagħad it-tieni riċetta se nagħmlu omelette bi-spinaċi u ħanimlewha bil-cottage cheese ta' dam kolorit. Għandna l-avocado u ftit microgreens. Riċetta oħra verament tajba. Ħanibdew. Mela jiena hawnhekk qed insaħħan taġin ħanitfa' naqra żejt u ftit butira hawnhekk. Ġib marfa. U ħanibdew nsajru dawn il-portobello mushrooms. Mela jien diġà bdejt inqatta' għandi xi 5 hawnhekk. Dawn ovvjament jinxtorbu. U hekk ikun hemm ftit żejjed mhux problema u nużawha għal xi ħaġa oħra. Mela ħansaħħan ftit hawnhekk it-taġin u nħoll il-butir, ħanitfgħu wkoll ftit weraq tas-satar għat-toma. Okay, dawk diħlin hawnhekk. Naħseb qatt ma għamilna breakfast fuq dal-programm s'issa insomma din is-skeda, ħanejdu hekk. Breakfast jew brunch vera nħobb li nqum is-sibt filgħodu u noħorġu jew insajjar jien il-brunch għal jew Steve u l-ħbieb jew inkella noħorġu ftit. Mela dak qed jisħon qed inħollu il-butir u ħanibda nitfa' il-faqieħ. Mela dawk huma il-portobello mushrooms, ħanitfa' ftit bżar u melħ. Issa ħanagħmlu żewġ affarijiet. Ħannaqta' ftit il-ħobs Malti u hemmhekk għandi taġin ieħor li tinsaħħan. Mela l-ħobża Maltija jien għandi bżonnhom naqra twal, naqra kbar. So, peress li din hija żgħira, xtaqta kbira ma ġabuha żgħira, ħanagħmlu hekk. Ħanaqtaw il-ħobża bil-kontra. Żewġ slices ħobs Malti oħxon hawnhekk, vodi nippreferixxi għal din ir-riċetta li ma tixtrux il-ħobża diġà sliceata għax tkun naqra rqiqa. Eċċellenti. Hawnhekk qed insaħħan taġin, naqra iktar żejt, ħallu jisħon, bżar imel fuq il-ħobs u dawk nittoastjawhom hemmhekk ġo taġin. Mela għandna l-mushrooms għaddejjin. Għandna il-ħobs qed jixwi, jew jinxtew bil-Malti tgħid, u issa ħanagħmlu il-whipped ricotta. Qatt kiltu għal ricotta ġol food process whippjata, ħanorikom ara, riċetta verament tajba. Jiena hawnhekk għandi 200 gramma ricotta u qed nuża din hija iktar kremuża. Ħanitfgħu hawnhekk ġol food processor. Issa din diġà hija kremuża minn imma tinbidel bħala palat kompletament meta titfaħħa ġol food processor. Ma rridx ninsa dak il-ħobs. Issa ftit żejt ta' żebbuġa, l-ewwel nibblizzjawha. Ftit żejt ta' żebbuġa. Naqra milk. Naqra bżar. U dik hemmhekk hija whipped ricotta arawha. Vera tajba. Ara x'differenza? Qegħdin tarawha kremuża immens. Issa din kull ma sa nagħmlu riċetta sempliċi. Għandna l-ħobs mixwi sa jkun is-sodda, u mbagħad nitfgħu is-sauteed mushrooms
Fuq il-mushrooms nitfaw fuq il-hops namlu l-whipped ricotta, kremusek. Nitfaw il-mushrooms, mbagħad namlu dik il-bajda radba minn nofs u naqsmuha fuq il-wiċċ. Dik hija l-ewwel riċetta. Ħankompli hawnhekk jien. Mela hawnhekk għandna l-whipped ricotta, għandna l-faqqieħ l-estim sajjar, ukoll għandna l-ħobs mixwi dottaġin b'naqra żejt ta' żebbuġa bżar u melħ. Issa kull ma rridu nagħmlu iktar tard, l-aħħar ftit minuti sakemm isiru riklami ħanagħmel żewġ bajdiet nagħlihom għal 4-5 minuti ġol misħun biex ikunu rotob minn nofs, ma rridux li jkunu wibsin. Jissu 4-5 minuti importanti li l-ilma jkun jali meta noħorġuhom u nitfahom ġol ilma. Mela 4-5 minuti ġol misħun, mhux minn ġol friġ għal 4-5 minuti biex jibqgħu rotob fin-nofs. Mela hija hawnhekk ħalli nagħmlu t-tieni riċetta. Għat-tieni riċetta llum se nagħmlu dawk il-froġa l-omelettes bis-spinaċi. Issa jien li ħanagħmel huwa dan. Hawnhekk għandi l-frozen spinach. Assartu vudiri neħejtlu dik il-kwantità ta' ilma li jkollu fih, importanti. U ħanitfa' pon mhux ħażin hawnhekk. Tajjeb. Jissu nofs il-pakkett fajt more or less. Ħanżidu hawnhekk ukoll 5 bajdiet. 4-5. Fimni, għaw min jieħu 3 bajdiet għall-omelet, vurdi traditional omelet tkun a 3 egg omelet. Jena hawnhekk illum qed nuża 5. Sa li sa nagħmel ħaniblitzja kollox flimkien u bħala froġa sa tiġi ħadra. Mhux sa tibqa' ovvjament bajda, safra. Bżar u melħ, importanti. Jekk tridu tistgħu tużaw is-spinaċi friska wkoll ma jien kelli spinaċi tal-freezer illum u għad ħanuża. Mela bżar u melħ, mela ħanneħu dawn minn nofs biex inżommu l-indafa, nitfgħu il-latu u nibblizzjawh. Kollox, u fl-istess ħin il-froġa m'għandniex għalfejn inħawduha bil-whisk jew inkella l-furketta għax dik diġà hija lesta. Kif sa nkomplu din ir-riċetta x'laqas nafek għattilkom x'kull ma sa nagħmlu ħanitfa' t-taġin fuq in-nar biex insaħħnuh. Issa, din ħanagħmel żewġ omelettes bevu di riċetta għal żewġ persuni. Once li naqli il-froġa l-omelet għandi il-cottage cheese, għandi wkoll it-tadam żgħar koloriti l-mara kemm hu sabiħ aħdar, isfar, aħmar, ħanitfgħu slices tal-tadam kolorit, għandna wkoll l-avocado, il-cottage cheese u ftit weraq tal-ħaba u weraq żgħar u nirrumblaw u mbagħad inżejnu b'naqd iktar tadam, ħaxix, ftit ukoll il-żejt ta' żebbuġa. Mela ħanibdew nagħmlu dawn il-froġa, dil-froġa. Hawnhekk qed insaħħan it-taġin, illum qed inħawwat il-Malti qed inħoss ma nafx għaliex. Mela ftit żejt ġo-taġin. Hawnhekk għandna l-ilma, qed nipprepara l-ilma għal dawk iż-żewġ bajdiet għal creamed ricotta. Nixtieq li once li nagħmel il-froġa u mbagħad nitfa' l-bajd ħalli jkolli dawk l-4 minuti biex nipprepara u mmorru għal riklami. Ħansaħħan it-taġin sew, eża kif għattilkom din ir-riċetta tagħmel żewġ frejjeġ, żewġ froġas, 2 omelettes. Għandna bżonn din. Ħanħawwa da sew. Tajjeb ħafna. U naħseb dak huwa nofs. Kull ma rridu nagħmlu insajruha fuq żewġ naħat naqlaħħa minn ġo t-taġin u nkompli biex nagħmel it-tieni waħda. Kif għattilkom niġu lura mbagħad iktar tard. Ikolli waħda lesta bil-cottage cheese tagħmel u nagħmlu waħda oħra flimkien. Ħankomplu insajru hawnhekk din il-froġa. Għadi ma għattilkomx fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel biex issibu riċetti u dak kollu li nagħmel waqt il-programm. Fitxu What's Cooking with Manuel fuq Facebook, hemmhekk isibu wkoll il-links għal website bir-riċetti li nagħmlu fuq il-programm.
ukoll tarif fuq ir-rigali, konna ħafna rigali fuq il-programm minn ġimgħa għal oħra. U l-website aceline.media, itlu fuq il-website aceline.media u kull programm li jien għatta għamilt u s-sajjart fih dawn il-aħħar 15 u 17 sena, ġast iktbu l-isem ta' dik ir-riċetta jew ingredient u hemmhekk issibu ir-riċetti kollha mhux biss ta' What's Cooking mal-programmi kollha tagħna ta' Aceline. Mela ħanilx sa nagħmel jien bil-mod ta' hawnhekk ħansajjar dawn il-żewġ frejjeġ. Nerġgħu niġu lura u nibnu kollox flimkien. Ħankompli. Mela jiena hawnhekk bdejt inqatta dak it-tadam żgħir colored għal din ir-riċetta. Mela x'għamilna s'issa? Dik il-froġa għamilna 2 bi spinaċi qegħdin hawnhekk, okay? Għandna toast lest ukoll imsajjar, għandna t-tadam, il-faqqieħ, għandna il-creamed ricotta, għandna wkoll ftit ħwawar u għandna il-cottage cheese u għandna bżonn l-avocado għal din ir-riċetta. Ħanħalli hawnhekk. Mela ħanibdew. Għandna toast. Il-ħobs Malti imqatta oħxon u koll li għamilna it-toast jajnih jew fil-forn jew ġo taġin. Okay, dak hemmhekk. Ħanaqbdu hawnhekk il-creamed ricotta. U din verament hija tajba. Creamed ricotta, tfajnija ġol food processor. Tuna abbundanti biha din, okay? Jam. Kieku nista' diġà qed nieħolha din. Naqbdu dak il-faqqieħ. Issa li sa nagħmlu għala kemm hu sabiħ, yes. Diġà jidher appetittuż. Sa nagħmel dawk iż-żewġ bajdiet sajjarthom u palissa tfajthom ġol il-makjesa biex huma il-proċess tat-tisjir jieqaf, okay? Dik importanti, oħorġuhom minn ġo dak il-misħun u biex twaqqaf il-proċess ġol il-makjesa minn l-ewwel. Okay. Mela, kull ma rridu nagħmlu hawnhekk, il-bajda fin-nofs niftuha u ftit microgreens. Microgreens vurdiri ftit minn dawn ara. Dawn vera nħobb nużhom. Nagħmlu ftit iktar ċari. U dik hija brunch verament tajba. Tridu tipprovawha. Okay, dak il-platt qed jistenna biss il-soft egg. Mela ħankomplu darba fuq il-froġa ta' spinaċi. Mela hawnhekk għandna l-froġa, jiena hawnhekk għandi 2 fuq xulxin. Mela ħanibnihom hawnhekk kara. Għandna l-froġa, darba ħankunu qegħdin nużaw il-cottage cheese. Nistgħu nużaw il-whipped ricotta ta' imma jien biex inbiddel ir-riċetta użajt il-cottage cheese. U li sa nagħmel sempliċi ħannifresh ftit minn dal-cottage cheese fuq l-omelet. Hawnhekk għandi container ta' xi 150 gramm hekk minn issejjer żball. Qed nuża il-kaxxa kollha, it-tab kollu, nofs hawnhekk u nofs fuq l-ieħor. Hawnhekk għandna dak it-tadam kolorit, ara xi ġmiel ta' kuluri hawnhekk. U dak huwa importanti li l-ikel li nġibuh jidher appetittuż, ftit weraq tal-ħaba. Issa bħalissa jekk tridu tistgħu titfgħu l-avocado ġo fiha stess. Jien mhux se nagħmel hekk, jien l-avocado ħanużah biex inżejjen bih illum fil-wiċċ. Mela ftit weraq tal-ħaba hemmhekk. Ħanitfa' naqra iktar bżar għat-toma. Okay? U kull ma rridu nagħmlu u li nħobb nagħmel huwa li ma nagħlaqx kompletament, forsi din taraw hawnhekk l-imkamra u nħalluha ftit mikxufa, dik hija l-idea tagħha. Mela ħa nagħmlu tieni waħda. Għandna il-cottage cheese.
ħanitfaw fuq il-cottage cheese. Għanna it-tadam kolorit. Għanna l-ħaba, edin jgħiduli li ma tantx fadal li ħin, ma ħani li x'tan nagħmel. Jien ħa nispiċċa dawn iż-żewġ riċetti u niġu lura wara r-riklami biex nagħlqu l-programm biż-żewġ riċetti li jien preparajtilkom illum. Mela wara l-ħaba ħanitfa' ħanibda nkebbeb hawnhekk u nżejjhom bl-avocado u ftit iktar microgreens. Ħankompli hawnhekk riklami u niġu lura biex naraw iż-żewġ riċetti tal-brunch li preparajtilkom illum. U hawnhekk għandna żewġ platti tal-lum u l-idea tal-creamed ricotta fuq il-ħobs dak il-faqqih huwa dan ara. Il-bajda tkun radba u inti tifqaħek qabel isservija u dak huwa wieħed mill-platti lesti llum. Mela x'għamilna llum iż-żewġ riċetti tal-lum. Bdejna bil-ħobs Malti tajnieh oħxon ħafna lejnieh ġottaġin xwejnieh ftit żejt bżar u melħ ġottaġin għal ftit minuti ġast biex jieħu naqra kulur. Għamilna dak il-faqqih bis-satar. Satar, ftit butir, kif ukoll il-faqih, il-portobello, dak huwa laħmi ħafna bħala mushrooms. So sauteed naqra satar. Għamilna l-creamed ricotta, vudi ricotta iwwippjajnija ġol food processor b'naqra żejt ta' żebbuġa bżar u melħ. U dak huwa vera sempliċi. Il-bajda importanti nitfawha ġol misħun jali għal 4 minuti. Mbagħad minn l-ewwel ġol ilma kiesaħ u mbagħad nistgħu nqaxru. Tkun nara diffiċli għax tkun radba ħafna, imma dak huwa r-riżultati ta' dik ir-riċetta. Tieni riċetta li għamilna llum għamilna dik il-omelet, dik il-froġa u tfajnila is-spinaċi. Jien illum użajt is-spinaċi tal-friża. Importanti li tassara sew u nibblizzjawha mal-bajt biex tinkiser bażikament ftit bżar u melħ. Lejnija ġottaġen għamilna żewġ froġa, frejjeċ, kif tgħid bil-Malti, ftaħnihom u tfajnihom il-cottage cheese, dak it-tadam kolorit imqatta żgħir. Kellna wkoll il-weraq tal-ħaba, kebbebnieh u mbagħad żejjinna hemmhekk bl-avocado fil-wiċċ kif ukoll dawk il-microgreens ftit iktar tadam u fuq iż-żewġ platti wkoll naqra iktar żejt ta' żebbuġa. Dawk kienu iż-żewġ riċetti tiegħi tal-lum idejat għal brunch. Idejat li jien insajr id-dar, idejat li jien nikol barra u nisper li ħattu pjaċi b'dawk iż-żewġ riċetti. Issibuna fuq Facebook u l-website aceline.media. Grazzi u nerġgħu nintaw il-ġimgħa dieħla. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Le Natarelle, Valio, All-Italia, Embog, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.